Il-prezzijiet tal-ikel f'Malta tul l-2020 kienu 12.2% ogħla mill-medja tal-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea. Dan joħroġ minn statistika maħruġa mill-Eurostat. Skont dawn iċ-ċifri l-ogħla prezzijiet kienu fid-Danimarka bi kważi 30% ogħla mill-medja, filwaqt li l-orħos huma fir-Rumanija fejn l-ikel hu kważi 35% orħos mill-medja Ewropea. Tqabbil importanti u dak mal-paga minima. Il-paga minima f'Malta hi ta' €777 fix-xahar. F'pajjiżi fejn il-paga minima hi simili għal dik ta' Malta, il-prezz tal-ikel iżda huwa ferm orħos. Fil-fatt il-paga minima fil-Portugal hi ta' €741 fix-xahar, iżda il-prezz tal-ikel hu 4% orħos mill-medja Ewropea. L-istess fil-Greċja fejn il-paga minima hi ta' €758 fix-xahar u l-ikel huwa biss 2% ogħla mill-medja, meta mqabbel ma' 12% tal-prezzijiet f'Malta. Il-prezzijiet tal-amara u oġġetti tad-dar f'Malta huma t-tieni l-ogħla fl-Unjoni Ewropea bi 17.5% ogħla mill-medja. L-istess għall-prezzijiet tal-komunikazzjoni li jinkludu telefon, internet u servizzi postali li huma 18.7% ogħla mill-medja. Min-naħa l-oħra, prezzijiet marbuta mal-housing f'Malta huma madwar 40% orħos mill-medja, filwaqt li prezzijiet fir-ristoranti u trasport pubbliku huma 11.5 u 24% orħos mill-medja rispettivament. Għal dak li għandu x'jaqsam ma' trasport privat bħal karozzi, muturi u roti, kif ukoll ħwejjeġ u żraben, il-prezzijiet f'Malta huma mal-medja Ewropea b'0.3 u 0.5% ogħla mill-medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea rispettivament.